Il-ħamis filgħodu d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili inawgura 5 vetturi ġodda b'investiment ta' 2 miljuni u 700,000 euro. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Gvern flimkien mad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Id-Direttur Ġenerali ta' dan id-Dipartiment Emanuel Bsajla spjega kif issa il-Protezzjoni Ċivili se jkollha d-dispożizzjoni tagħha hydraulic platform ġdid ta' 70 metru bl-isem ta' Colossus. Din il-vettura hija ammirata li tassisti f'sitwazzjoni ta' emerġenza f'bini għoli. Dan l-investiment huwa parti mis-suċċess u l-kullana u ħoloq li qiegħed jagħmel dan id-dipartiment. Aħna is-sena d-dieħla beħsibna nkomplu nkatruh. Apparti din il-vettura tal-aħħar teknoloġija, ġew inawgurati 2 vetturi ta' tifi tan-nar ġodda li t-teknoloġija fiħdanhom tinkludi sistema li tista' taqqab il-ħadid minn barra biex titbaxxa t-temperatura qabel jitlu l-pumpiera biex jikkontrollaw in-nirien. B'hekk se jonqos il-periklu għal ħaddiema waqt il-qadi ta' dmirietom. Se jingħaqdu wkoll mal-flotta 2 vannijiet ġodda għat-taqsima tal-buwaddasa fl-istess dipartiment. Hawnhekk ġie spjegat kif in-numru ta' buwaddasa li jaħdmu fl-iskwadra marittima irdupjaw fl-aħħar sena, hekk kif żdiedu minn 14 għal 30. Għalhekk dawn il-vetturi se jagħmlu tajjeb għaż-żieda tar-riżors uman li kien hemm f'dan id-dipartiment. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri tenna l-importanza ta' dan l-investiment kontinwu u rrifera għal maltempata ta' Novembru li rrikjediet apparat speċjalizzat. Il-Ministru semma wkoll l-importanza tar-riżors uman u għalhekk il-ħtieġa tal-kondizzjonijiet tajba tal-ħaddiema fuq il-post tax-xogħol. Hawnhekk fakkar fil-ftehim kollettiv li ġie ffirmat ftit ta' xhur ilu li tejjeb il-pagi tal-uffiċjali fih dan id-dipartiment. Għaldaqstant bħala gvern kommessi li nkomplu ninvestu mhux biss fil-protezzjoni ċivili, iżda fl-entitajiet kollha, fil-ħaddiema kollha, illi ta' kuljum jagħtu serħan il-moħħ lill-Maltin u l-Awċin.